Giuseppa Sant, imwilda f'San Ġiljan u hija l-akbar minn fost 11 il-wild. Ta' 14-il sena omma ħarġitha mill-iskola biex tgħin lill-familja minkejja li Giuseppa dak iż-żmien xbejba kienet għandha l-naċċ għall-istudju. 3 xhur qabel ma żewġet lir-raġel li kienet iltaqat miegħu wara li niżel lura Malta mill-Awstralja spiċċa bla xogħol. Determinata li ma tmurx l-Awstralja kif xtaq dak iż-żmien l-arus tagħha, Giuseppa ħarġet taħdem ta' 48 sena. U minn hemm bdiet it-triq tagħha bħala imprenditriċi. Din hija l-istorja ta' Giuseppa l-anzjana li l-ħadd għalqet 106 snin. Kru ta' One News żar lil Giuseppa f'jum it-twelida. B'żewġ bukketti ta' fjuri friski f'ħoġora irrakkontatilna kif it-toma morra li ġieli tagħta l-ħajja dawrita f'opportunità. Bdiet ta' età żgħira meta ma setax tkompli bl-istudji tagħha minkejja li l-bank tal-iskola kienet tħobbu. Meta kelli 14-il sena, bitmexxi biex toħroġni. Kont għadni nibda il-ktib tat-Taljan. Jiena t-Taljan inħobbu ħafna. U l-ktib kien jismu Spicadoro li bdejt nistudja fuqu. Memorja luċida l-mara rrakkontat meta żewġa raġel armel bi 3 tfal spiċċa bla xogħol xhur qabel ma żewġu rid imur lura lejn l-Awstralja. Għatlu jiena l-Awstralja ma niġix. U b'dak it-ton ta' waħda hekk bajta li l-Awstralja ma mmurx. Għalli mela se nagħmlu. Determinazzjoni li ma bħala sabet soluzzjoni. Għatlu ngħidlek jien se nagħmlu. Bdejt nixrib xi tużana sapun minn hemm u tużana sapun minn hawn. Immur nbiħħa fil-ħwienet u wara forsi 15 il-ġurnata laqas 15 bat l-aġenti u sirt aġenta nbiħ fil-ħwienet mbagħad. Li b'salbis pulit u biex iġawra monqa ma tonqosx, Giuseppa esprimit l-emozzjonijiet tagħha f'jum eluq snina. Jiena llum qed inħossni barra mid-dinja. Għadda qatt ma stennejtu jiena. Ma naqsux il-versi kantati biex jawguraw li xwejħa fil-jum li fih għalqet 106 snin. Happy birthday to you. Brava. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.